Mill-ġdid, ir-rivista Flimkien, pubblikazzjoni ta' kull xahar maħruġa mill-Kulleġġ tal-Kappillani bil-ħsieb li jissaħħu l-valuri nsara ser tkun qed tiġi ppubblikata u imqasma f'kull dar f'Malta u f'Għawdex. F'kumment li tal il-Net News il-President tal-Kulleġġ tal-Kappillani Dun Mario Manġon spjega x'ser tkun qed tinkludi r-rivista Flimkien. Differenza kemm fl-istampa, ġifieri fil-format tal-verżjoni stampata tal-Flimkien hija aktar handy anka fil-materjal li issa se jibdew poġġu fil-Flimkien qed nippruvaw nieħu ġenerazzjonijiet differenti u anka nies differenti għaliex qed nagħmlu ħafna iktar artikli anka bl-Ingliż biex għand min jasal ma forsi mhumiex Maltin kunu jistgħu jirrelataw anka ma' din ir-rivista. Apparti hekk nkunu qegħdin ninvestu wkoll f'verżjonijiet online, ġifieri kemm f'website u kemm fil-Facebook page tal-Flimkien stess imma anke aktar quddiem permezz ta' podcast biex l-artiklu u d-diskussjonijiet li jkun qajjem ir-rivista Flimkien tkun tista' tilħaq ħafna iktar ġenerazzjoni, speċjalment il-ġenerazzjonijiet żagħżugħa ta' żminijietna. Tkellem magħna wkoll dwar il-ħsieb prinċipali wara r-rivista Flimkien. L-għan ukoll ta' dan ir-rivista hija li hekk inwasslu anke fid-djar Maltin il-valuri nsaru anke umani u anke qajmu diskussjoni kemm fil-Knisja Maltija u anke fis-soċjetà Maltija, diskussjoni sana li tiddiskuti wkoll kif nistgħu ngħixu aħjar daw il-valuri li wara fl-aħħar mill-aħħar jagħmluna mhux biss insara ma jagħmluna umani wkoll. Din il-pubblikazzjoni fi artikli kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Il-Kappillani jixtiequ li Flimkien jagħtu kontribut sabiex il-valuri sbieħ u għonja li nsibu fis-soċjetà kontemporanja jissaħħu u jixxettlu. Dun Mario Manġon kompla jispjega li kulħadd għandu x'joffri żgħażagħ, nies tas-sena, professjonisti, ħaddiema, pensjonanti u anke n-niet. Flimkien imsejħin biex naħdmu mhux biss passjoni, kreattività u integrità imma fuq kollox b'sens ta' solidarjetà ma' xulxin, attenti għal ġid ta' xulxin u għal ġid komuni. Għalhekk kull min jixtieq jagħti l-kontribut tiegħu f'din ir-rivista jista' jagħmel dan billi jidħol fis-sit flimkien.mt u jsegwi l-istruzzjonijiet.